Fis-sensiela Qari bil-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-Dinja Rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insemmilkom, sentikom xi tarif dwar l-ewwel episodju. Qrib it-tmiem tas-seklu 18, l-iskop illi għalih l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan kien inħoloq ma qabel xejn mal-femiet ġodda illi bdew jaslu Malta mill-Ewropa l-aktar minn Franza. L-Ordni lan tiegħu kien illi ħares lil Pellegrini mill-Ħallilin u Misilmin huma u sejrin lejn il-qabar ta' Kristu f'Ġerusalemm. Barra dan il-kavallieri kienu tilfu kull ħrara għal ħajja ta' sagrifiċċju u nġibdu wara tlellix tal-ħajja u dberbeq bla rażan. Il-poplu Malti, xeban mill-ħakma tal-kavallieri, malajr issaħħar wara l-wedet ta' Ħelsien Għana u Qlieħ li kien iwieħed Napoleon. Għalhekk ħafna kienu dawk li minn taħt bdew jikkonfoffaw kontra l-ordni biex jiġġarraf u bekk iħejju l-miġja ta' Napoleon f'Malta. Fost dawn ix-xewwiexa kont issib nies ta' kull xorta. Fqar, onja, nies ta' poter u saħansitra xi kavallieri nfushom kienu ssieħbu magħhom ukoll. Il-laqat ta' dawn ix-xewwiexa kienu jsiru fi djar imwarba, erien taħt l-art u saħansitra f'xi ballu kif madana kollu rajna jseħħ fil-bidu ta' dan ir-romanz f'Palazzo Parisio. F'dan il-palazz kien qed isir ballu u biex ma jagħtux fil-għajn waqt il-kotra kienet tisfen tixrob u titbarat f'kamra mwarba kienet qed issir laqa illi fiha dawn ix-xewwiexa li semmejna bdew jiftehmu kif se jħarbu mill-ħabs lil Michel Anton Vassalli u lil Censu Barbara. Illi kif tajdinna l-istorja kienu tnejn minn nies li twemmin tagħhom f'Napoleon kien bla qies. Ġewwa salott ħdejn is-sala tal-ballu kien hemm il-kavallier Blaka, liebes il-mantel tal-bellus iswed bis-salib abjad fuq sidru u x-xabla indendla ma' qaddu. Kellu l-pulzieri tal-bizzilla u għonq tal-ħarir abjad maqlub għal fuq spalleħ bil-frill, nofsu motti mill-parrokka bin-nokli, rotob u bojot bħal maħluġ. Il-kavallier minn fuq biħen nifsu mżattat kien imdawwar b'xi 4 dami u ftit sinjuri, il-koll għajnejhom ileqqu u wiċċhom aħmar bix-xorb u sfin. Mid-deħra, dak li żmarġas kien qiegħed iħarfilhom xi ħlieqa għax dawk ta' madwaru kienu dlonk ifaqqgħu xi daħka u d-dami jagħtu b'min gbehom li xulxin u jagħtu wiċċhom bl-imrewħa. Is-Sinjura Bettina resqet mal-qabda u mal-lira il-kavallier Blaka żied qajjem rixu u ċarrat ħalqu. Oh, madama! Għalila l-kavallier fil-waqt illi bil-qima kollha baxxa rasu u ntlewa hekk li l-ponta tax-xabla li kellu mdendla ma' qaddu olit livell madaru. Madama, din il-festa tal-lejla tifakkarni fis-soirée Pariġini. Ħaġa saħira din l-jeli tal-ħaġeb, id-dami brillanti u l-personaġġi famużi illi jent imdorri tagħmilha magħhom. Għaltlu s-sinjura biex iżżid tonfħu. Mini Sinjura Bettina illi ebda waħda mid-dami magħruħin ta' Franza ma jimonija bil-ġmiel u l-ħalewa illi jżejnu lilek. Bħalma l-ebda wieħed mill-irġiel illi hawn il-lejla ma jlaħaq miegħek fid-dan u s-seta. Żiedet is-sinjura biex aktar ittieħ in-nar. Dak il-ħin kien għaddej kamrier b'kabarret għal-fidda mimli tazzi tax-xorb. Is-sinjura waqfitu ħadet żewġ tazzi, nawlet waħda lill-kavallier u fil-waqt illi stiednet lill-oħrajn jixorbu magħha,
Għaltilhom. Kamrier, għani uġiġ tassjek joġbok. Għon, kavallier, aqbad fidejk. Bixir għalli nixorbu fl-imkien? Merci, madam. Titħajru tixorbu maħna intom. Mela le? Nixorbu bis-saħħa tal-kavallier Blaka, il-kmandant ta' Sant'Elmo, fejn il-kelma tiegħu ma jiksirha ħadd. Merci, madam, merci. Il-kavallier intrafa fuq għaddu u mela sidru bin-nifs. Imbagħad ħares bil-ħlewa lejn is-sinjura, olla t-tazza u xorob bis-saħħa tagħha. À votre chanté, madame, à votre chanté. Salut. Mela x'seta għandek, sur kavallier? Kont xerraqtni. Staqsiet waħda mid-dami illi kienu madwaru. Il-kavallier għala pajneħ lejn dik id-dama u biex xaqfomu biex jgħid xi ħaġa. Iżda is-Sinjura Bettina qabżet wieġbet i. Il-kavallier Blaka. Il-kavallier Blaka u gvernatur ta' Sant'Elmo ma kontux tafu. Le, tassew. Kelma tiegħu jista' jixħed bniedem fil-ħabs ta' dak il-qorti, kif ngħidilkom jien, u b'kelma oħra jista' joħorġu minn hemm. U kif qalet hekk, nawlitlu tazza oħra. Ux tassew, kavallier Blaka? Hawn, ixru. Ejja nerġgħu nixorbu flimkien. Oui, madam. Il-kavallier jista' jeħles bniedem mill-ħabs. Qabżu qalu xi żewġ dami. Mhix ħaġa ħafifa illi tarrab wieħed mill-ħabs tafux. Żied jgħid is-Sur Nazin wieħed minn dawk illi kienu jisimgħu. Il-kavallier jagħmel li jrid f'Sant'Elmo u jikmanda daqs il-Gran Mastru. Qalet is-Sinjura bil-ħeġġa u fil-waqt illi qalbet għajnejha lejn il-kavallier u tagħtu ħarsa li tfisser, staqsietu bil-ħlewa. U x'hekk, Eċċellenza. Ekku. Wieġeb il-kavallier donnu mċaqlaq minn xi qawwa moħbija f'dik il-ħarsa tas-Sinjura. L-irġiel baqgħu siekta u n-nisa wrew ruhom mistaġbin. Is-Sur Nazin kemmex xufteħ u bexxa għajnejh. Is-Sur Nazin bħal San Tumas tajla qalbi, irid jara biex jemmen u x'tassew, Qalet is-Sinjura Bettina bil-ħlieqa, u mbagħad żiedet. Urih, Sur Kavallier. Urih lis-Sur Nazin kemm kbira s-seta tiegħek. Il-kavallier sab ruħu f'qagħda mwera u kien jaf li ma kienx ħaġa ħafifa tħarrab bniedem mill-ħabs, imma fehem ukoll li wara dak il-ftaħir kollu li hu kien qatalih kien ikun għajb kbir jekk jistqarr li ma jista' jagħmel xejn. Ra lill-oħrajn kollha bajnejhom fuq. Is-Sinjura tnawwillu x-xorb, l-erba' dami l-oħra jammirawh u l-irġiel lesti biex iwaqqgħu ħaċċajt jekk ma jżommx kelmtu. Fawra demm telgħatlu għal rasu, wiċċu ħmar, ix-xorb beda jħawwadlu moħħu u għal ftit tal-ħin baqa' sieket. Imbagħad għaddielu ħsieb minn moħħu u bla ma qagħad jaħsibha darbtejn qal lis-Sinjura Bettina. Li kellek xi ħabib tiegħek il-ħabs ta' Sant'Elmo, kont nurrik kif noħorġu il-lejla stess. Il-kavallier ħaseb illi bekk se jaħles minn nassa illi kien daħal fiha, għax qatt ma basar illi dik id-dama kellha ħbieb fil-ħabs. Imma hi dak illi kienet tistenna u minnu fih għallatu bil-ħlewa mill-oħrajn u resqitu frokna fejn ma kien hemm ħadd. Il-kavallier ħass ruħu joħla. Iżda mbagħad demmu
Kesaħ demmu meta sama dak illi qaltlu. Ara ħallina minn dawn, għax dawn moħħom fiċ-ċajt. Ejja miegħi sur kavallier. Ħanżom miegħek. Żomm, Sinjura Bettina. Għax tajt, sur kavallier, jiena għandi żewġ tiħbieb fil-ħabs ta' Sant'Elmu. Żewġ żgħażagħ ftit inqarbin ta' fint, moħħhom mimli bil-ħmerijiet ta' dal-żmien. Mill-bqija nagħtihomlok tfal sewwa u tal-galbu. Iva, iż-żgħażagħ tal-lum moħħ ir-rieħ għandhom. Jekk toħroġhom mill-ħabs, nibqa' nafulek omri kollu. Kif qalet hekk, is-sinjura resqet lejn il-kavallier. Qabditlu idu, ħarset leħ u minn ħbub għajneha taret xrara illi xelet qalb dak il-faħħari mimli bih innifsu. Il-kavallier blaka baxxa rasu u beda jlaqlaq. Iżda s-sinjura żedet trossu tobormu fix-xibka. Sur kavallier, naf li ma tiksirlix kelmti u fl-istess waqt ma nixtieqx li kolli nistqar ma dawk il-qabda nies li jiena żbaljajt meta għattilhom li jint kmant ta' seta'. Oui, madam. Il-kavallier blaka u s-sinjura Bettina damu ħafna jitkellmu ras ma ras, imbagħad meta ftehmu sewwa x'kellu jsir, infirdu. Is-sinjura Bettina marret tkompli mal-mistednin u l-kavallier blaka mar irrotħajr lis-sinjuri Parisio qabel jitlaq mill-palazz tagħhom. Ftit wara waqaf kaless qudiem id-dħul tal-Forti Sant'Elmu u niżel kavallier imleflef mantell u mar biex jidħol. Il-kavallier blaka feraq bil-ħaġla l-bitħa, daħal minn mina u nifet quddiem kamra tal-assa tal-ħabs. Tek fuq il-bib u turaku l-assis feċ jorok għajneħ u jittewweb. Staqsa l-assis bleħen tqil u billi fid-dawl bati ma għarafx lill-kavallier staqsih. Jien, il-gvernatur. Il-kalzrier inħasad berra għajneħ u qat għall-ordni. Gvernatur, fiex nista' naqdik, sur kavallier? Għandek żewġ żgħażagħ taħt idejk. Michel Anton Vassalli u Censu Barbara. Żewġ xewwiexa tal-poplu, maqfurina misfel fiċ-ċenel. Trid nitfaħħom taħt l-art? Staqsa l-assis tal-ħabs mifxul għax ma kienx jaf xtir kellu f'moħħu l-kap tiegħu. Mor qajjimhom għax se nibgħathom fil-ħabs ta' Sant'Angelo fejn ikunu mħarħsin aħjar. Ordna l-kmandant. L-assis tnikker u der xi ftit ħosbien, imbagħad staqsa. Nibgħathom dan il-ħin? Għamel li għatlek, mur qajjem xi soldat biex iwassalhom. Wieġeb il-kavallier bil-erra. L-assis tbikkem u libet u telaq biex jaqdi dmiru. Wara ftit il-kalzrier raġa lura u kellu miegħu lil Censu Barbara u Michel Anton Vassalli, mqamdin u soldat b'xabla misluta miexi warajhom. Il-kamra kienet aktar xfidlam. Il-ftit dawl kien ġej minn musbieħ il-lebleb fimnara. Kien hemm ħemda u skiet miksurin biss mill-infieħ qawwi taż-żewġ żgħażagħ. Dawn kienu qishom ta' omor indaqs, imma għalkemm it-tnejn kienu taħt madmad wieħed, huma ma kinux jixbħu xulxin fl-għamil u fix-xaħta tagħhom. Vassalli kien żagħżugħ ġwejjed, iħobb iżomm lura il-kelma jaħsibha qabel jitfaħħa u jitfixkel quddiem il-gbarat. Barbara min-naħa l-oħra kien bniedem imqarqaġ, żinżil ma jistħi minn ħadd, ma jaqta' qalbu minn xejn, kellu l-sienu ħafif u wiċċu jaqilgħu. Il-kavallier blaka mal-ewwel ħarsa li tom ara fid-differenza li kien hemm bejn dawk iż-żewġ żgħażagħ u baqa' jħares fiq lehom biex jinbixhom u ġġaħlhom jitkellmu.
Vassalli beda jtebteb għajnejh u jdawwar rasu min-naħa l-oħra bħal wieħed il ma jafx jekk għandux jitkellem jew le. Iżda Barbara għam fuq tiegħu ħanifs qawwi u blaħan imqit staqsa. Xi trid minna f'nofs tal-lejl jaqgħu dak li se tgħidilna tistħi tgħidulna f'dawl tal-jum? Il-kavallier bil-lajma kollha qabad ir-rixa, kiteb kelmtejn fuq karta li kellu fuq il-mejda qudiemu, rax ir-rina fuqha biex tixxotta l-linka, imbagħad nefaħ biex itajjar ir-rina u l-ewwel karta ferba. Meta spiċċa ħares lejn iż-żewġ żgħażagħ bid-bissima ta' żebliħ u nawwel il-karta lis-suldat. Hawn, aqbad fidek. Ħol dawn iż-żewġ ħabsin fil-kastell ta' Sant'Angelo u wassal din litħa lill-kmandant ta' hemmhekk. Qudiem il-bieb hemm kaless qiegħed jistennikom. Ħalli ma jaħabukomx fit-triq, U mal-aħħar kelma dar u ħareġ bil-ħefa. Barbara u Vassalli baqgħu mibluqajn iħarsu lejn xulxin, imbagħad Barbara tagħtu sfiċċa u beda jgħajjad. Din kif inhi? Din kif inhi li tridu toħduna Sant'Angelo? Din narawha din! Imma l-kalzrier u s-soldat ma kellhomx ħsieb joqdu juruh u jfissrulu xejn. Ħatfuh minn daru u karkru lilu lil sieħbu barra mill-kamra. Telgħu il-mina mudlama, ħarġu fil-bitħa u malli Barbara reġolla leħnu, is-soldati tal-assa nxtaħtu fuqu. Qabduh, ollewh u ġraw bih u marru xaħtuh ġewwa l-kaless. Imbagħad ġiebu l-Vassalli u tefgħuh hemm ġew ukoll. Din narawha din! Ekku għamel kif ngħidulek, ngħidsa fejn tagħmlu bina li tridu. Min jgħidli illi ta' bil-ħaq se taħduna Sant'Angelo? Min jgħidli? Tawwalx il-senek għatlek? Itla! Ngħid li dirli u li joġobni. Biex rasek għatlek. Itla fil-kaless! Marriċ! Ma laħanna rikien! Ħalluni! Itla fil-kaless! Ħalluni għattilkom! Domin għaddu safar! Ħalluni! Itilquni! Għaddu l-kaless! Ħalluni! Rabbat rridu biex ma jitħarreċ! Ma tkomx jatt tamlu tan fuqi! Zommu saman għamdu! Zommu! Ħalluni! Itilquni! Għara titħarrek għax jarralek! Int liħor! Ersaqlawn! Tini dek! Għalissa tortu li dejja li l-ukoll, Għalissa tortu għomli. Għafek jaħtieġ. Nawel id-dek! Etħol ħdajn seħbek! Koċċer fidejk! Etla mal-kuċċer li ma jmurxin għala xaħġa fit-triq! Etla! Kollu sew! Maċċej! Il-kalzrier għamel sinjal. Ix-xirik tal-kaless ta' daqqa ta' frosta lil-bima u minnu fih il-kaless telaq bix-xirik imqabbat mal-lasta tal-lemin u s-soldat inqabbat ma' dik tax-xellug u t-tnejn jiġru biex ilaħqu mat-trott taż-żiemel. Saqu minn fuq il-foss ta' qudiem il-bieb ta' Sant'Elmo għal-misraħ ta' qudiem il-forti. Il-wew mad-dar tal-Madalena u qabdu t-tela ta' triq illi tieħu għall-Knisja ta' San Ġagbu. Għaddew minn qudiem il-palazz ta' Parisio fejn kien hemm dik il-festa kbira. Meta waslu biswiet il-palazz, ix-xrik lemaħ lil xi ħadd iħares minn waħda mit-twieqi. Olla l-frosta u faqqaħħa. Fuq hekk min kien fit-tieqa inġibet il-ġewwa. Ftit wara illi għadda l-kaless, ħarġu mill-bieb tal-istalel tal-palazz illi kienu fit-triq tal-ġemb. Tnejn min-nies rakbin iż-żwiemel. Kienu libsin mantel twil bil-barnuża maqluba fuq rashom, hekk illi kienet taħbilhom wiċċhom. Iż-żewġ rikkieba daru mal-Knisja ta' Santa Katerina, niżlu qudiem il-fjank u l-wew għall-bieb tal-belt, taw il-kelma tal-qaddis lill-assis tal-bieb u ħarġu. Għaddew minn fuq il-pont, niżlu mal-glasis u qabdu l-foss
illi jieħu għal-Furjana u d-diemom lemħu l-kales ta' Sant'Elmu, sejjer imħarrek lejn it-triq ta' Sant'Anna u saqu għal-waraħ biex jżommuh taħt għajnejhom. Dawk it-tnejn min-nies rakbin fuq iż-żwiemel baqgħu jitortu wara l-kales sakemm għaddew minn bieb Sant'Anna u ħarġu minn dak tal-bombi u qabdu triq illi tieħu għal-bla tal-bajda. Meta waslu hemm, il-kales kiser l-isfel lejn il-marsa. Iż-żewġ rikkieba ġibdu għal-waraħ u ħarku l-pass tant illi laħquh malli qabdu t-tela ta' dik il-għolja imsejħa tal-Ġiżwiti. Fejnu l-kales, taraħ? Osfor, mamula tagħna, tlifna kollox. Le, imma raħ, issa qed nilmħu, jekk inħaffu l-pass għandna mnejn il-ħquh fit-tela tal-Ġiżwiti, ħaffef! Iż-żewġ tirġiel ta' fuq żwiemel saqu għal maġemp il-kales, wieħed kull naħa, u ordnaw lix-xrik biex jieqaf. Dan ġibet ir-riedni u bla ma tkellem żamm il-bima. Imma s-soldat olla leħnu u rid jaf min kienu dawk it-tnejn min-nies u biex juri li ma kienx iċċajta qabad iċ-ċib tal-azzarin li kien imdendel madaru u dawru biex jagħmel in-nar. Iżda qabel ma ġibet il-grillu, wieħed mir-rikkieba ħaxknu mal-lasta tal-kales u niżillu b'saħħa kbira daqqa ta' pistola fuq rasu. Is-soldat karab karba kbira u stabat mal-art mitluf minn sensieħ. Qed noqorbu aktar leħ, x'kien ikunu aktar viċin, int ħu xalluk, jien nieħu l-lemin. Miftamin? Tlaqna! Waqqaf għatlek! Waqqaf il-kales qed ngħidlek! Waqqaf bliema! Zammu! Intom min intom? Tintaħax! Jien li xrik qed inkellem? Jekk mhux se tibru raskom! San niftaħ in-nar fuqkom! Itilgħu minn hawn! Hekk għandek tagħmel tiftaħ in-nar! Ma narawni se niftaħ in-nar! Titħajjarx tagħmilha tal-ħelu għax jarralek! Warrab dak l-azzarin minn qudiemna! Warbu! Aktar saqa aktar qrib! Niftaħ in-nar! Mela ħanarik! ħadin ukoll! Barbara u vassalli minn ġewwa l-kales kienu qegħdin jaraw kull ma kien qed jiġri, imma huma ma setgħux jieħdu sehem billi kellhom idejhom imqamdin wara darhom, imma malli semgħu s-soldat jistabat mal-art qamu u marru jħarsu mit-tieqa tal-kales. X'inhu jiġri hemm barra? Ċans! Ishom qed jissaraw! Ħannara! Iva qed jissaraw! Is-soldat għalaħħa! Se nagħmlu? Ma nistgħux nagħtu daqqatit kif aħna? Għamdin kif aħna! Ma nistgħu nagħmlu xejn! Ħlif nistennew? Dik ment ix-xrik fetaħ il-bwejba tal-kales u ġie wiċċ imwiċċ ma' ċensu Barbara li malli raħ berra għajneħ u mbela u bil-kemm felaħ il-lissan il-kelma. Stenna! Wieħed minnhom risaq lawn! Dak ċens! Dak George! Għax George dak li kien jagħmilha tax-xrik kien hu ċensu Barbara. Mikil! Hawn! Dana George! Hija George! Hook George! Dan kif jinsab hawn? Dan xfettillu! Ċens! George! Is-Sinjura Bettina, wara li barmet lil kavallier Blaka u daħlitu fin-nassa, sejħet bla telf ta' żmien xi 4 minn sħaba li kienu għal-festa fil-palazz u issietom kif kellhom jagħmlu biex iseħħi x-xogħol mibdi minn Blaka. Wieħed minn dawk li sejħet għal dan ir-riskju kien George, hu ċensu Barbara. Żagħżugħ fuq ruħu, ħafif u taħila u ma jaqta' qalbu minn xejn. George, ersaqna, ħajli, Sinjura Bettina. Ismani tajjeb, George, ismani tajjeb. Ħares lejn il-kavallier Blaka, bla ma tħallih jarak. Ħares leħ, sewwa, qed naraħ, Sinjura. Qed isellem lis-Sinjur Parisio u l-mara tiegħu. Dak, George, minn hawn għal-Forti Sant'Elmu. Qed tismani, għal-Forti Sant'Elmu. Ta' faħari minn fuq bih innifsu saħlim daħlu f'xibka illi lanqas biss qatt
ixamma fħajtu mela x'għamiltlu, sinjura. Beda jiftaħar bis-seta kbira li għandu f'Santelmu bħala gvernatur. U jien merejtu, bqajt immerjaħ sal-aħħar. U rejtu bisħiħ illi minix naqmnu. Għaldaqshekk wasal biex qalli illi għandu seta jaħles lil min irid mill-ħabs temġew. Jiena ħtaftu fil-kelma u biex jurini ħiltu jiena tlabtu jaħles lil ħuk ċensu u lil Mikiel Anton Vassalli, qed tifhem? Tassew. U kif biex ma jmurx lura minn kelmtu qudiem sħabi wedni illi se joħroġhom il-lejla stess minn Santelmu u joħodhom Sant'Angelo. U fejn nidħol jien, Sinjura Bettina? Mur biddel issa stess u lbes taxri. U mill-aktar fis aqbad kales u ejja bih hawnhekk. Qed tifhimni? Iva, Sinjura Bettina, qed nifhmek. Wassal il-kavallier Santelmu. Sewwa, qabbil il-ħuk u l-Mikiel fil-kales wara li joħroġhom mill-ħabs. U erħila lejn Sant'Angelo kif jgħidlek hu. Jien sa dal-ħin sar inqabbad 2 min-nies biż-żwiemel u jiġu isusu warajk meta jkun il-waqt. Dawn għandhom jaħbtu għal fuqek, tinħasaġġ, għandhom jaħbtu għal fuqek u jaħelżu lil George u lil Mikiel. Ftemna? Ftemna, Sinjura, ftemna. Ħalli mmur inbiddel. M'hemmx żmien x'nitilfu George. Ħaffef. Il-ħelsin ta' ħuk u ta' Mikiel jinsabu fidejk. Mur, iġri. Ara nitlaq, Sinjura Bettina. George indaħal bil-ħrara għal dik it-tabxa. Rama wieħed mill-kalessi tas-Sinjura, għamilha ta' xrik u l-ewwel pass wassal lill-kavallier blaka sal-forti Santelmu. Min hemm, skont ma kien il-ftehim, George ħa iż-żewġ żgħażagħ u wassalhom sal-marsa fejn huma ħelsu mis-soldati u mill-irbit ta' jdehom. Allum se nieqaf hawn sa ma nerġgħu niltaqgħu islim. Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.